Sejbiet arkeoloġiċi minn epoki differenti tal-istorja ħarġu waqt xogħlijiet ta' skavar għas-sit tal-iskola primarja l-ġdida fin-Naxxar. Fost dawn qabar li potenzjalment imur lura l-perjodu puniku. Oriġinarjament instab fl-1949 meta kienu qed jitħaffru trinek għall-binja oriġinali tal-iskola. Meta l-fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada kienet għaddejja bix-xogħlijiet tal-proġett il-ġdid, il-qabar reġa' instab u x-xogħlijiet twaqfu biex isir sħarriġ u d-dokumentazzjoni bir-reqqa id fit ma' Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Iżda kif spjeganna l-perit Nicholas Ngwanez, fis-sit instabu wkoll sejbiet oħra ta' valur storiku. Instabu wkoll ġibjun, fdalijiet ta' ġibjun storiku kif ukoll shelter ta' żmien it-tieni gwerra dinjija u ma' dawn is-sejbiet kollha ovvjament għandna l-komplessità ta' skola li diġà hija skedata xi hija modernista u kellna nżommu l-faċċati fil-fatt b'mod illi nintegrawhom fid-disinn il-ġdid. Żied li b'sensibilità nħolqot binja ġdida għal programm edukattiv li għamel ġieħ lil dawn is-sejbiet waqt li ssir estensjoni li tirrispetta l-faċċata modernista. Staqsejna wkoll kif dawn is-sejbiet se jiġu preservati u integrati fil-binja tal-iskola ġdida. Għax-shelter li nstab fi żmien il-gwerra ħajkun hemm aċċess u kif ukoll il-qabar puniku wkoll ħajjiġi integrat fl-arkitettura tal-binja biex ikun hemm viżibilità tiegħu minn naħa tal-iskola. Dwar il-ġibjun qal li dan hu kompromess u ma jistgħux jużawh. L-iskola primarja l-ġdida tan-Naxxar istmata li se tiswa 21.5 miljun euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej. L-iskola mifruxa fuq 13,000 metru kwadru se jkollha 46 klassi u se tkun tista' tilqa' 1000 student. Se jkollha klassijiet speċjalizzati għall-arti, il-mużika u d-drama kif ukoll faċilitajiet sportivi u multi-sensory room.